Sbieħ Jum il-Kunċizzjoni bosta ħelwa lejn ir-range tal-Isparar għall-Plattini f'Għall fejn hemmhekk għaddew nofstanhar jipprattikaw dan l-isport b'risq il-Malta Community Chest Fund. L-attività Sparatura Mira għall-Istrina saret bl-inizjattiva tal-Ministeru għall-ekonomija, il-Federazzjoni Maltija l-isport tal-Isparar u l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti. Il-Ministru Silvio Schembri spjega kif din kienet opportunità sabiħa biex wieħed jgħin lill-Malta Community Chest Fund f'dan iż-żmien diffiċli tal-pandemija. Dawn huma affarijiet li lin ukoll minn l-ekonomija li forsi tradizzjonalment nitkellmu, irridu naħsbu wkoll f'kulħadd, speċjalment dan iż-żmien huwa żmien ta' aktar diffikultà sabiex jinġabru l-fondi u allura qed naraw li ntellaw inizjattivi li forsi bil-ftit iktar bil-ftit ma' kulħadd ħanejdu hekk niġbru somma wkoll sabiħa. David Falzon li għandu dan l-isport għal qalbu u li wkoll attenda l din l-attività stqar li dan jagħtih ċertu sodisfazzjon li jaflu qatt li qed jipprattika l-isport li jħobb qed jgħin ukoll lil minnu fil-bżonn. Bħallum jisek tispara iktar mis-soltu għax illum qed tispara xi ħaġa għal Nobbli kif qed inti. Huwa sodisfazzjon tagħna li qed nofru xi ħaġa minn dak li nafu aħnu. Il-flus miġbura waqt din l-attività ser ikunu ppreżentati lil Malta Community Chest Fund waqt l-edizzjoni li jmiss tal-Istrina.